L-Università, l-MCAS u l-ITS reġgħu ħadu l-ħajja dan hekk kif ingħatat bidu għal sena akademika ġdida. Kienu eluf tal-istudenti Maltin u Għawċin li it-tnejn filgħodu reġgħu bdew ir-rutina tas-sena skolastika hekk kif ingħatat bidu għas-sena 2025-2026. Fost ħafna skejjel it-tnejn filgħodu anka fl-ITS bosta studenti bdew l-istudji tagħhom f'din l-industrija tant importanti. Net News kien preżenti għal ftuħ ta' din is-sena fejn kien spjegati li l-ITS rati dħul ta' 400 student u studenta, numru rekordi li daħlu propju din is-sena, fil-waqt li l-istitut qed jospita wkoll rekord ta' studenti bħala total. Kienu bosta l-istudenti li tkellmu magħna li wrew ċar l-entużjażmu tagħhom li jerġgħu lura għar-rutina. Dan fil-waqt li oħrajn spjegaw illi din is-sena timmarka l-aħħar sena tagħhom qabel joħorġu fid-dinja tax-xogħol. Ġurnata illi ilhom jaħdmu għaliha snin twal. L-Istitut tal-Istudji Turistiċi fetħet lura fl-1987 grazzi għal viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista illi dejjem kien jara futur fis-settur turistiku f'pajjiżna. Settur li jrendi l-flus lil pajjiżna meta jattira turiżmu turisti ta' kwalità. Dan l-istitut joffri tagħlim u opportunitajiet lil dawk li jridu jikbru fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità f'pajjiżna. L-ITS tara eluf ta' studenti bl-opportunitajiet akademiċi jibdew minn foundation level u jibqgħu tilajn sa' master's degree.